Eżisni l-għakum l-ura t-tini parti tal-programmi jew għandi. Jekk forsi ma kontux magħna fl-ewwel parti, llum rajna silta ta' Ġwann il-Battista, meta kien jinsisti li hu ma kienx il-Messija u li kien Ġesù li se jgħammitna bl-Ispirtu Santu u bin-nar. Hekk Father Hayden qalilna illi Ġwann il-Battista kien jinsisti bl-umiltà kollha li kien il-Messija l-ewwel nies għax kien jaflilu nnifsu fil-verità u lanqas ma kien jilbes dak li n-nies provaw ipoġġu fuqu. Imma baqa bl-identità li l-mulej taħ. L-ura l-mistoqsija li għamilt lek fader qabel morna għal-break. Il-nies, il-soldati u il-publikani kienu jimorru għan ġwanni bħala gwida. Kemmu importanti li jkonna fħajitna minn jigwidana. Din hija mistoqsija f'posta ħafna Marija anke fil-kuntest ta' din il-kelma li qegħdin nisimgħu llum. Għaliex fil-ħajja tagħna ħadd ma jista' fil-verità jaqbad imexxi l-ħajja tiegħu hekk bla doċċ jaħseb li huwa Mr. Know It All anke jekk mixin wara l-mulej. Aħna għandna bżonn minn bħafna umiltà. Alla li nappoġġina fil-Knisja, poġġina f'komunità, aħna bħala bniedmin ngħixu qalb soċjetà wkoll. Kemm għandna bżonn nitgħallmu mill-esperjenza ta' xulxin u kemm inħallu min kun ta' dawl għalina fil-mixja tagħna. Dina maħbub intiel kol kemm aħna int minn int għamilt x'għamilt jista' jkollok l-iktar persuna li għamilt suċċessi fil-ħajja spiritwali, fil-karriera tiegħek. Aħna l-kol għandna bżonn għall-inqas min jagħtina parir u jagħtina ftit dawl. Għaliex? L-ewwel ħaġa sistijej, għaliex bħala bnedmin, aħna qatt minnha ma f'kollox. Bħala bnedmin inti jista' jkun forsi għandek daqsxejn ta' fejn għaf jien għarfien knowledge ferja tal-ħajja tiegħek, imma mhux fuq kollox. Jien pereżempju mhix bniedem li nifhem daqshekk fl-informatika, dal-għoda qabel ma bdejna dal il-programm, pereżempju, saqsejt wieħed mit-tekniċi tagħna hawnhekk kelli bżonn parir fuq microphone. U mnalla għaliex l-għażla li kont se nagħmel ir-riżultat li kienet għażla żbaljata. Jiġifieri b'daqsxejn tfittxija fuq l-internet li għamilt jien, xorta ma ħadx l-aħjar risposta illi kelli bżonn min jgħid iktar f'dan il-qasam se tagħtini dawl. Jiġifieri aħna anke fuq il-livell umani tnejt għandna bżonn min ikun daqsxejn ta' gwida lina għax inkella nispiċċjaw nafġuha fil-ħajja. Imbagħad iżistiej anke bħala insara. Ġesù jiġi għandna permezz ta' xulxin darba minnhom. Ġesù jgħid lill-apostli min jisma' lilkom ikun qed jisma' lili. Jiġifieri Ġesù mhux dejjem se jkellimna direttament fis-skit tal-qalb tagħna fil-kelma tiegħu. Xi drabi jagħmilha, però xi drabi jkellimna permezz ta' xulxin. Fit-Testament il-Qadim insibu l-ġrajja ta' Samuel li jisma' leħen itisejjaħlu u ma jindunax li kien il-mulej u jmur għand Eli. U Eli jgħinu jirrealizza li dik l-esperjenza li għaddej minnha hija l-esperjenza ta' Alla. Araħ, u kienet jagħmel esperjenza, però kellu bżonn li l-Eli jgħinu jifhem l-esperjenza ta' Alla li kien qed jagħmel fil-ħajja tiegħu. Il-mulej ġie għand Samuel permezz ta' Eli. Il-mulej wasal għand dawn in-nies permezz tal-Battista. Issa inti minu l-gwida tiegħek? Ċertament l-Ispirtu Santu huwa hu li jiggwidana fil-qalb tagħna li jnebbaħna jagħtina dawl. Imma l-Ispirtu Santu ma jaħdimx biss fija. L-Ispirtu Santu jaħdem fil-Knisja, l-Ispirtu Santu jaħdem ukoll fil-komunità Nisranija. U l-uħud fil-komunità l-Ispirtu Qaddis jagħtihom id-don, jagħtihom id-dawl, jagħtihom il-karizma, jagħtihom l-uffiċċju li jkunu ta' gwida għall-oħrajn. Allura kemm aħna għandna bżonn eżistej il-daw il-persuni għalli jagħtihom din il-karizma li jistgħu jkunu f'qosma differenti fejn fin is-saċerdoti tagħna għandhom ikunu hekk. Il-diretturi spiritwali huma hekk. Persuni anke laiċi li l-mulej jagħtihom ċerta dawl u forsi jiffurmaw ruħhom biex jistgħu jakkompanjaw persuni oħrajn. Dina ejjew nagħmlu użu eżistej, ejjew nħossu l-bżonn il-kol kemm aħna. Il-Knisja tipproponi lna ħafna tant qaddisin kellhom bżonn eżistij min jakkumpanjhom u jigwidhom fil-mixja tagħhom. Waħda mill-benefiċċji kbar li jkollok xi ħadd li qed jakkumpanjak hija li inti tevita li tiġi ingannat. U din hija importanti ħbib tiegħi. Għaliex aħna nistgħu ningannaw lil nfusna. Nistgħu nieħdu passi maġlin. Nistgħu anke f'mumenti ta' ħafna entużjażmu anke spiritwali nieħdu deċiżjonijiet li wara jiddispjaċina minnhom għaliex ma jkollniex l-aqal, ma jkollniex l-esperjenza, ma jkollniex l-erf tal-Ispirtu Santu ġewwa fina.
Mentre ħaddieħor li forsi għamel ftit iktar mixja, jew forsi għandu iktar esperjenza, jew forsi anka ġie formaw f'dan il-qasam, jista' jkun ta' dawl u gwida għalina, ejjew ma konux prużuntużi. Min jimxi waħdu, anka fil-Knisja tistieħi, jaqaf il-prużunzjoni, u min jaqaf il-prużunzjoni jagħmel żball ikbar. Mbagħad xi drabi biex tirranġaw mhux dejjem faċli. Ejjew nieħdu l-għaqal u l-erf tal-Knisja, tal-kelma tagħha li nħallu min jigwidana fil-mixja tagħna. Itlob il-mulej anke waħda din il-grazzja li jipprovdilek direttur spiritwali xi ħadd li jista' jakkumpanjak fil-mixja tiegħek. Hija grazzja kil-mulej tiegħna però żgur il-bżonn kemm aħna għandna bżonn min inħalluh jigwidana. Fl-aħħar mal-aħħar huwa t-tumilta li inti ddur anke lejn l-aħwa u titlobhom jgħinuk fil-mixja tiegħek u fejn hemm l-umiltà f'dak ruxej dinna San Pietru. Alla l-gwrin jiqfilhom imma l-grazzja jagħtiha lill-lumli. Min kapaċi jħalli l-ħaddieħor idawallu ħajtu jiggwidahu jmexxih isib ħafna grazzja ta' Alla fil-ħajja tiegħu. Naf x'qed ngħidilkom. Sar, għandur naqrafu hekk issa. Inti bħala hekk fil-ħajja tiegħek kemm importanti l-gwida spiritwali f'ħajtek u forsi naħseb anke inti ġieli kont ta' gwida għall-oħrajn ma nafx. Fil-ħajja tiegħi nħossha ħafna importanti. Ħafna drabi niġu f'mument inqabbel il-ħajja tiegħi qabel u wara li kelli l-gwida spiritwali u vera raj differenza kbira x'qabel kont inħoss niqis ninażaq fil-vojt, fiċ-ċriki. Imma meta jkollok id-direzzjoni spiritwali tkun tista' timxi l quddim. U ħafna drabi jekk xi naħseb fuqha din tad-direzzjoni, immaġina anke bħal dan ta' Ġwann il-Battista. Li pratikament in-nies imorru għandu imma l-ħaġa ma tiqafx fih u qiegħed hemm biex jiddireġihom għand Ġesu. U din hija xi ħaġa tant sabiħa li Alla fl-istorja tibda anke mit-Testament il-qadim li juża l-bniedem. Sempliċi bniedem li huwa midne bħal kulħadd, imma sa ċertu punt jista' jkollu esperjenza u stess, jkollu dawl u stess li forsi ieħor ma jkollux. Hekk fil-ħajja tiegħi anke d-direzzjoni spiritwali għenitni ħafna għaliex ikun hemm mumenti li letterament ma tkun qed tara xejn. Tkun qed tagħmel passi fl-għama, ikun id-direttur spiritwali li jgħinek tkompli mixja bil-fidi u l-fiduċja. Anka hemm ħafna mumenti fil-ħajja ta' Ġesu stess li kien hemm ħafna omja li kien hemm kellhom bżonn nies oħra li jmexxuhom biex jaslu għandu. U naħseb li d-direttur spiritwali għandu rwol importanti ħafna f'dan li jressaqhom għand Ġesu. Jien nara xi ħaġa sabiħa immens u għalija naħseb ħafna fl-umiltà ta' Alla li jinħeba wara bniedem. Għalih jista' jaqbad ikkomunika direttament jekk irid u jagħmilha xi drabi, ma naħseb iktar iħobb jinħeba hekk wara bniedem biex jitkellem hekk bl-umiltà kollha. U l-iktar ħaġa li togħġobni għaliex din għax jinħeba wara bniedem li huwa midneb ukoll. Jiġifieri din l-umiltà u anke issa fil-miliet naħseb hija xi ħaġa li nirreflettu iktar dwarha l-umiltà ta' Ġesu li twieled fi bniedem tarbija. Hekk li hija xi ħaġa sabiħa li niltaqgħu magħha f'din fid-direzzjoni spiritwali. Hekk anke esperjenza ta' bil-maqlub li anke kelli mumenti li tajt anke direzzjoni mhux bħala direttur jew hekk ta' ġest hekk bejn il-ħbieb u jisaqsuk xi ħaġa u tgħidilhom mhux forsi tkun għaddejt minnha l-esperjenza jew hekk u xi ħaġa bħal marċivejt b'xejn ta' tibxejn. U kien hemm mument sal-bieraħ stess li kont intqajt ma' tfajla Ġermaniża fid-dar tal-irtiri u li kienet għaddejhom il-mument ħafna diffiċli. U ma kellix direzzjoni spiritwali ta' Ġermanja u bħalissa ġiet mument Malta fis-skiet biex taraf Alla xi jrid minnha. U hekk għedtilha ħeġġixta ħafna il-pariri tajta infatti hekk għedtilha biex tfittex direzzjoni spiritwali li tista' tgħin ħafna u samt magħha dak il-differenza li għamlet f'ħajti stess. Kellha ħafna mistoqsijiet fil-ħajja tagħha li b'affarijiet u fis-sempliċità dak li ta' Alla tista' taqsamhom ma' ħadd ieħor. Ħafna drabi jista' jiġu mumenti li l-istess mistoqsija li jkollhom huma tista' tkun l-istess mistoqsija li għandek inti.
u xi drabi anka sabiħ li tgħidulhom frankament li smanka dik hija l-mistoqsija tiegħi anke jien qed infittixha din ħaġa. Ekku kemm hi xi ħaġa sabiħa. Fader, forsi hemmhekk hemm min qed jistaqsi. Jiena speċi ma kif ħankun naf li mhu d-direttur spiritwali tiegħi u jkun hemm ħafna li ġieli qalu lili, hemm speċi jgħidu li ma nkunx naf se naqbad ngħidlu. Mela, l-ewwel waħda kif tkun taf l-mu. Number one naħseb li għandna nitolbu l-mulej jipprovdinna dejjem jekk irid huwa, ħaf drabi jrid, li jipprovdinna persuna li tista' tkun ta' gwida għalina għax irid imexxina. Alla jrid imexxina, il-figura tar-raj hija dejjem preżenti. Ġifieri one itloba bi grazzja. Ta' jiġifieri jridu nitolbuha bi grazzja, mhux naqbdu fejn għaf jien u nażlu xi ħadd hekk bla doċċ li jista' kkumpanjana fil-mixja tagħna. Ġifieri ntolbu. Meta nitolbu, jiena konvint għax il-ħajja tagħna se tkun imexxija minn Alla u mhux nifabrikaw aħna kif ifetlilna moħħna. Il-mulej in the right time, f'ħinu u f'waqtu, xi darba titistenna. Ilaqek ma' dik il-persuna li kemm f'qalbu u kemm f'qalbek quddiem Alla tafu l-isma il-mixja tagħna tittimxi fl-imkien b'dan il-mod. Ġifri, hija xi ħaġa li mhix xi ħaġa awtomatika ħana tu riċetta formula u li ħansibuha hekk fejn għaf jien, taf x'inti 1 plus 1 equals 2. Hija xi ħaġa li tinħadem fit-talb għaliex għax hija xi ħaġa tal-Ispirtu Santu. Dak li ħajmexxi l-bniedem profondament quddiem Alla huwa l-Ispirtu ta' Alla. Il-koll huma strumenti f'idejh. Għalhekk il-primarjetà l-ewwel ħaġa tittingħata l-importanza lill-Ispirtu Qaddis li jitkellem fil-lub tagħna li jmexxina li jgwidana imma li juża l-Knisa għalhekk iridu nitolbu f'din il-ħaġa. Jiena konvinti li meta tiġri esperjenza ta' jien diversi drabi personalment li f'qalbek tkun taf, il-persuna l-oħra taf u l-ħaġa tista' timxi pass pass. Imma tsejjer tgħid meta inti qed fittex daqsxejn din il-gwida fuq il-livell spiritwali. L-ħaġa nixtieq nagħmel distinzjoni fuq tliet affarijiet għall-maturità tal-mixja tagħna. Xi drabi daw forsi jitlu fl-imkien hija distinzjoni bejn il-qrar, id-direzzjoni spiritwali u l-counseling. Jiġifieri naħseb xi mod jew ieħor it-tlieta nafu xi jfissru, ma ħnispjega ftit. Il-qrar aħna fil-Knisja Kattolika għandna din il-grazzja, din it-tradizzjoni, dan is-sagrament daqshekk sabiħ. Illi aħna nistu Ġesu għalilna id-nubiet li intom taħfru huma maħfura, id-nubiet li intom iżommu huma miżmuma. L-ewwel insara kienu jistqarru d-dubietom il xulxin fil-komunità sħiħa, il-Knisja bil-mod il-mod tatna lis-saċerdot li f'isem il-komunità wkoll qiegħed jisma' n-noqsijiet tagħna u mhux biss jaħfrilna f'isem Alla. Jaħsbilna wkoll f'isem il-komunità. Allura il-qrar huwa li jiena nistqar in-noqsijiet tiegħi konvint li l-mulej jħobni u niċċelebra mill-qalb il-ħnina tiegħu u mur bekk kontrek. Tajjeb, dik li hija l-mixja tas-sagrament ta' qrar. Il-counseling huwa jien għandi problema umana x'inhi għandi bżonn niftaħ qalbi ma' xi ħadd sabiex jagħtini d-dawl. Jiena nħeġġeġ ħafna li konna bżonn tajnuna eżistijiet psikoloġika ta' counseling hija tajba, hija importanti, m'hemm xejn ħażin dwarha. Li ninsisti ħafna li jiena l-insara li anka minn fejn nieħdu aħna l-counseling naraw li jkun hemm anke valuri nsara preżenti. Għax id-drabi jissinataw ċerti pariri li mhux dejjem jaqblu ma' dak li Alla jrid mill-bniedem, mal-Vanġelu, mal-kelma tal-Alla, mat-tagħlim tal-Knisja. Allura iva nfittxu għajnuna, però tajjeb li l-għajnuna li aħna nfittxu tkun għajnuna li hija bbażata wkoll fuq il-valuri tal-Vanġelu, fuq il-kelma tal-Alla, fuq dak li Alla jrid mill-bniedem. Id-direzzjoni spiritwali x'nieħdu fiha? Nieħdu fiha l-esperjenza li aħna qegħdin nagħmlu ta' Alla. Sew jekk qegħdin nifhmuha, sew jekk m'aħniex qegħdin nifhmuha. Nieħdu il-problemi spiritwali tagħna, id-diffikultajiet spiritwali tagħna, fina fina, kif nitlob? X'nagħmel bid-distrazzjoni fit-talb meta ma nistax ninġabar? Hemm din is-silta li b'xi mod il-kelma li jmur il-qudies, mort prayer meeting, rajt artiklu, smajt YouTube clip, din il-kelma donna ġejja minn kull imkien. Ma l-mulej x'irid jgħidli fil-ħajja tiegħi biha? Jew hemm bżonn tieħu deċiżjoni, minnu nisrani, min qed jimxi wara Ġesu? Id-deċiżjonijiet ma jħodhomx bħal minn ma jemminx. Imma jrid jħodhom fid-dawl tal-Alla. Minn ma jemminx jgħid isma' għandi il-problema, jien għandi daw il-flus, jien għandi l-opportunità, jien għandi il-karriera, ħan iddeċidi. Min jemmen ma jgħidx hekk. Min jgħid jien għandi l-opportunità, jien għandi il-problema, jien għandi daw il-finanzi f'ħajti. Mulej, xi tridni nagħmel f'dan kollu? Min ma jemminx ma jistaqsix mulej xi tridni nagħmel.
Imma min miexi wara ġesu, irrit jamina dik il-mistoqsija, mux jien xirrit fħajti, imma int mulej xitrit min ħajti. U biex tiskopri dik, għandek bżon titlob, għandek bżon tuħu parir, għandek bżon min jigwidak. Fjaf drabbi fi d-direzzjoni spirituali, għara waħna nieħdu daw l-elementi, le l huma kwistjoni ta' qrar, le huma kwistjoni ta' counseling, għax mhumiex xi problemi psikoloġiċi, mhumiex xi diffikultajiet umani, imma huma realtajiet tal-ħajja tal-ispirtu. Iktar ma nikbru, iktar inħossu dan il-bżonn fil-ħajja tagħna. Father, kemm huma relevanti t-tweġibiet li jagħti Ġwann il-Battista lin-nies lill-Pubblikani u s-Suldati? Mela, Ġwann il-Battista, l-ewwel ħaġa naraw illi n-nies marru għandu qalulu x'għandna nagħmlu. Issa din hija importanti għaliex xi tfisser Marija, tfisser Juan lin-nies laqgħu il-kelma ta' Ġwanni. Laqgħu il-kelma ta' Ġwanni taw kasa. Allura qabel ma tat tweġiba Ġwanni, nix nagħmel enfasi l-fatt li n-nies laqgħu dil-kelma. U allura anke aħna eżisti, qabel ma nagħmlu l-mistoqsija mulej x'għandi nagħmel, int qed tilqa' il-kelma tagħha fil-ħajja tiegħek. Il-messaġġ li Ġwann waslhom kien ikkonvertu, tbidlu. Aħna din nilqgħuha din il-kelma, il-bżonn li aħna nibdlu il-ħajja tagħna, jew aħna anke f'dan iż-żmien ħanibqgħu għaddejjin kif konna u kif ngħidu ħammorru għal ġolħaj.com ħanitkaħlu. Jew ħanibqa' ngħix kif dejjem għext. Dal-programm programmi oħrajn, jew segwejt il-min segwejt, il-kelma li tħoss il-mulej tagħek, alla kif miss il-qalb tiegħek, il-kelma li tagħek f'ħajtek, int se tagħti kasa, jew hija ta' tgħallem xi ħaġa, back to square one, ngħadejtu sqatt ma kien xejn, jispiċċa, naqilbu nara xi ħaġa oħra u end of story. In-nies wieġbu ta' widen kemm jiġri li aħna eżisti li nisimgħu l-kelma ta' Alla ħadd wara ħadd fil-quddies, pereżempju, aħna l-insara Kattoliċi. Ma kemm qed nagħtu widen għal din il-kelma, kemm qegħdin nwieġbu għaliha. Kemm qed inħallu għata til-frott fil-ħajja tagħna, kemm qed inħallu dil-kelma verament tolqotna fil-ħamel ħaj u nħalluha tibdel il-ħajja tagħna, iż-żarma tkisser, toħolq affarijiet ġodda, tqaċċa tid-dnub minn ħajja tagħna. Dawn in-nies wieġbu għall-kelma ta' Ġwanni. Hija inkwetanti meta aħna l-kelma ta' Alla mu speċjali l-quddies tal-ħadd taħna l-Kattoliċi jeżisti jgħid, tiġi drawwa, rutina, ma tħallix ġewwa fina, hija sitwazzjoni li mhijiex tajba. Ejju nħallu daw in-nies fil-Vanġelu jipprovokawna jiftħunna qalbna biex aħna nwieġbu għall-kelma ta' Ġesu. Issa dawn in-nies Marija kfett inti kien hemm tliet kategoriji u tliet għalihuma Ġwanni jgħidilhom xi ħaġa differenti. L-ewwel ħaġa kienu in-nies in ġenerali. Li Ġwanni jgħidilhom sabiex ilibsu jaqsmu l-ħwejjeġ tagħhom mal-oħrajn, jaqsmu l-ikel tagħhom mal-oħrajn. Interessanti li Ġwanni għall-konverżjoni tagħhom irida li toħroġ mhux minn xi esperjenza fil-qalb tagħhom biss laqgħa mal-kelma waqgħet hemm, imma kellha tiġi translated fi stil ta' ħajja. Għax il-konverżjoni hija bidla ta' lifestyle. Meta aħna nintaqgħu mal-mulej fil-ħajja tagħna jibdil l-istil kif aħna ngħixu u forsi din eżisti jgħid. Hija waħda mill-affarijiet li aħna issa mhux qed ngħid minn ma jmurx il-Knisja, minn imur il-Knisja. Bina l-qassisin u patrit kollox qed ngħid. Meta aħna niltaqgħu mal-kelma ta' Alla però ma rridux tibdel l-istil ta' kif aħna ngħixu. U l-ewwel mument bidla ta' lifestyle li l-Battista qed jitlob hija l-karità, il-ħniena. Jien ma jistax ikun li nintaqgħu ma' Ġesu Kristu u nibqa' aljenat mid-batija u l-problemi il-mart id-diffikultajiet tal-oħrajn. Ma jistax ikun li inti nhar il-ħadd ħadd mur il-quddies u ħatoħroġ minn hemmhekk tiġi taqgħu tqum minn min qed tibati f'din id-dinja. Ma jistax ikun li inti ħadd mur tirċiev l-Ewkaristija li ħataqra l-kelma tagħha u ħatibqa' indifferenti għall-problemi ta' familtek, għall-problemi tal-ġirien tiegħek, għall-problemi ta' sħabek fuq ix-xogħol. Ħatibqa' tgħid daw ma jmissux lili, jien daw x'nista' nagħmel. Minnu nisrani ma jistax jidħol f'din l-attitudni. Il-konverżjoni vera tittiftħilna qalbna għal minn fqir, għal minn qed tibati b'mod jew ieħor. It-tieni ħaġa li Marija il-Battista jgħid huma li l-Pubblikani, il-Pubblikani min kienu? Il-Pubblikani kienu daw kien jiġbru t-taxxa fi żmien Ġesu. Issa s-sistema tat-taxxa fi żmien Ġesu komplikata, inti tistudja l-liġi, kull imkien it-taxxi huma komplikati, anke fi żmien Ġesu żgħira kienu komplikati. Ta' fuq ta' mhux ħanti dettalji, imma waħda minnhom it-taxxa kienet biex tiġbor it-taxxa, inti kont tmur taplika għalija u tħallas biex tiġbor it-taxxa.
Allura, mbagħad meta kont mur tiġbor it-taxxa, kont tiġbor it-taxxa u tiġbor il-flus anka li inti ħallast biex tibda tiġbor it-taxxa. Din kienet parti mis-sistema ta' dak iż-żmien. Allura Ġwan il-Battista, qed jagħmel dan l-enfasi li ma jkunx hemm isser f'din il-ħaġa, għax faċilment mbagħad kienu japprofittaw ruhom il-Pubblikani li mhux biss jagħtu it-taxxa il-Ċesari, imma dak li qed jiġbru għalihom biex jikkavrjaw il-mod li xtraw biex jiġbru t-taxxa u flus oħrajn għalihom, kien jidħol allura is-serq. Is-serq. U hawnhekk Ġwan il-Battista wkoll qiegħed jgħidilna xi ħaġa eżisti. Aħna li rridu verament nikkonvertu, nimxu wara l-mulej. Mhux biss irridu nagħtu każ il-xulxin fit-tbatija u fil-bżonnijiet u lill-fuqra, imma rridu nagħtu każ il-ġustizzja soċjali. L-ewwel waħda hija l-karità, it-tieni waħda hija il-ġustizzja li aħna nkunu nies ġusti li nagħtu l-Alla l-tju ta' Alla u nagħtu l-Ċesri li hu ta' Ċesri. Int ma tistax tkun nisrani li qed tikkonverti imbagħad ma tosservax il-liġijiet ċivili dement li huma liġijiet moralment tajbin. Ma tistax inti tkun nisrani u mbagħad inti tevat it-taxxa, tevat il-VAT, tibgħa pass mal-orloġġ tad-dawl. Ma nafx tagħmel bit-telefon, ma tistax eżisti. Aħna għandna ir-responsabilità lejn is-soċjetà tagħna. Ma dan indaħlu wkoll ir-responsabilità li aħna għandna lejn l-ambjent. Ma tistax kun nisrani int u tiġi taqgħu tqum mill-ħarsien tal-ambjent. U fuq dawn hemm tant affarijiet żgħar xi drabi aħna nistgħu nagħmlu il-minimi jeżisti. Aħna għandna sistema tajba sabiħa f'pajjiżna il-mod kif niġbru l-iskart, kif inpoġġuh f'tliet taqsim differenti. Aħna għandna din responsabilità soċjali anke bħala ansara. X'għidkom ħaġa żgħira eżisti, forsi tad-daħqa xi wħud. Taħlux ilma. Li meta daħ xejn. Hija parti mir-responsabilità ambjentali tagħna, ibda minn meta qed tieħu shower, taħliex ilma. Ibda minn meta qed tilgħab, meta qed taħsel. Anke tfal kif inrabbuhom, kif jilagħbu bl-ilma pereżempju eżisti. Ilma mhux qed hemm biex jiġi moħħli. Kieku nkunu konxji ta' dawn ir-realtajiet. Inkunu ktar konxji ta' rispett li għandna bżonn nuru b'mod tajjeb lejn l-ambjent. Hemm lista ta' affarijiet imma mhux nidħol fihom. It-tielet ħaġa li Ġesu aw il-Ġwan il-Battista jgħid lin-nies hija loro kienu n-nies il-Pubblikani, it-tielet kategorija kienu s-suldati. Is-suldati kien hemm tliet kategoriji ta' suldati fi żmien Ġesu. X'aktar x'imma kif inhu miktuba di sentenza fil-Vanġelu, is-suldati li l-Battista qed jirreferi għalihom kienu s-suldati li joqogħdu attenti ma' min jiġbor it-taxxa. Għax ġifieri s-suldati wkoll jistaqsuh. U x'aktar x'daw is-suldati kienu meħtla ma' dawn li jiġbru t-taxxa. U kienu jużaw il-vjolenza. Jużaw il-vjolenza biex iġelu n-nies jagħtu iktar flus għat-taxxa mill-imis, kienet murbutom. Allura hawnhekk Ġesu li qiegħed jgħid, no? Aw Ġwan il-Battista li qiegħed jgħid lis-suldati fil-konverżjoni tagħhom, ma qalilhomx ifqu tkunu suldati, bħalma li tat-taxxa ma qalilhomx ifqu milli tiġbru t-taxxa, imma t-taxxa qalilhom tisirqux. U s-suldati qed jgħidilhom tużawx violenza fix-xogħol tagħkom. Tapprofittawx ruħkom mill-pożizzjoni li intkom għandkom u ssiru violenti. U anke din eżisti hija parti mill-konverżjoni tagħna. Kemm aħna nistgħu nużaw violenza, aħna bżonn nikkonvertu mill-violenza. Nistgħu nagħmlu programm sejf fuq il-violenza, ma kemm nistgħu nagħmlu violenza fil-kliema, pereżempju. Anke qalb il-miżżewġin, il-mod kif tkellmu l-xulxin, kif titrattaw il-xulxin, il-maledukazzjoni fi żwieġ, il-kliem goff, fis-salvaġiżmu, nistgħu nuża kliem iktar ibes nużaw kieku biex tirrealizzaw x'qed ngħid. Imma ma nkunu violenti fi kliemna. Kelma jeżisti f'sakonda tweġġa' l-bniedem u trid ħajja biex tfejqu. Għaliex aħna daqshekk kattivi ma' xulxin xi drabi u nkunu violenti meta Ġesu qalilna jintqal b'ħelwu umli. Ġesu kien ibes fi kliemu ma' kategorija waħda biss fil-ħajja mal-ipokriti, mal-Farizej. Però ma' ħadd iktar ma kien ibes. Mal-midinbin Ġesu kien kollu ħlewwa fil-kliem tiegħu. Mal-ipokriti kien ibes u ma kienx ibes biex ikun ibes magħhom. Imma x'mal ipokrita meta tkun ibes tista' tfejqu. Ittih mediċina ibsa biex iġġelu jirrealizza, mhux biex turi li taħjar minnu tiġġudikah. Għalhekk kien ibes mal-ipokriti. Anke l-ibusija ta' Ġesu fi kliemu hija espressjoni tal-ħlewwa u tal-ħnina tiegħu. Ma nużawx violenza fil-kliem.
imbatem il-violenza domestika esisti il-violenza ta' minnum sawat, forsi uħut minnkom għadejtu minn dil-esperienza. Meta fi zbiċu fil-familja tispiċċa inti msawat biex ħaddieħor jieħu li jrid minnek, hemm il-violenza sesswali eżisti. Meta anke fir-rapporti sesswali inti tivvjolenta persuna oħra li tieħu minn għandha dak li hi ma tridx tagħtik. U dan jista' jiġri anke fi żwieġ. Anke fi żwieġ jista' jkun hemm eżisti abbuż sesswali, violenza sesswali. Jista' jkollna l-violenza eżisti tar-rikatti fil-ħajja tagħna. Meta inti persuna tipprova ġiba dara mal-ħajt, taf li ma tistax tagħmel mod ieħor u ġara tagħmel li trid inti għalfinit skopita moħħok huma x'in huma. Din ukoll hija violenza li hija użata fuq ċerti persuni eżisti. Hemm violenza kulturali iktar fina. Darba niftakar ġiet tfajla tkellimni litteralment tibki. Fuq xiex. Qalt li fuq il-mod kif nilbes fader, tilha x'in il-problema? Qalt li jiena nilbes ħafna skullat u mqaċċat, qalt li ma jiena m'inhiex kuntent ta' nilbesek, jien m'arrix nilbesek. Qed tura fejn tilbesek, qalt li x'inkella l-ġuventur ma jrawniex ħelwa, ma nkunx attrajenti, ma jaċċettawniex fil-grupp tagħhom. Din hija violenza kulturali eżisti fuq dawn il-persuni wkoll, fuq iż-żgħażagħ tagħna. Ejjew anke aħna neħtlu f'din il-konverżjoni, il-konverżjoni mill-violenza fil-ħajja tagħna. Anke aħna li nemmnu f'Ġesu. Ma min ma jemminx f'Ġesu, noqdu attenti li ma nkunux violenti. Kif nixtuħ kieku jemmen fuq Ġesu, kif nixtuħ kieku jikkonverti. Ejjew nkunu bħal Ġesu, li nirbħu l-kulħadd għalih bil-ħlewwa u bl-umiltà. Fader, l-ewwel inti tkellem fuq li nilqgħu il-kelma li speċi huma n-nies kienu jilqgħu il-kelma li Ġwann il-Battista kienet tiegħhom. Hekk kemm nixtieq li vera din il-kelma nilqgħuha mhux bħala kelma ta' bniedem imma vera bħala kelma ta' Alla lina. Hekk anke jekk qed immorru l-quddies, litteralment vera ngħidu dqgħu il-mulej li qed ikellimni u kemm importanti li wara nifqu ftit u ngħidu minn dak kollu. X'laqatni, fejn messni, hekk u vera naħsbu fuqha bejna u bejn ruħna. Fader, forsi xi ħadd jixtieq jiltaqa' miegħek, jikkuntattja miegħek? Mela, aħna nagħmlu laqat ta' darba fix-xahar jew għandi, ma llum aktar mill-laqgħa nixtieq inkellimkom eżisti fuq il-Facebook page li aħna għandna. Mod sempliċi ħafna, Facebook page jisimha Father Hayden li ġib ismi, li fiha ssibu l-attivitajiet kollha li jkunu qegħdin jiġu organizzati. Hija paġna fejn biha aħna nistgħu anke nibqgħu f'kuntatt bejnietna. Hija paġna tista' tkun anke ta' riżorsi ta' klips oħrajn li tistgħu ssegu, ta' immaġni, stampi, messaġġi. Ċejja mod kif aħna nistgħu nibqgħu f'kuntatt ma' xulxin fid-dinja tal-lum. Neħġiġkom dawk minnkom kollha tiżgħu il-Facebook tistgħu anke issibuha u nieħtlu f'kuntatt hemmhekk bejnietna. Barra minn hekk jekk tridu tistaqsu anke dwar laqgħat, dwar affarijiet oħrajn, tistgħu ċemplu fuq mobile number 7970-5683. Diversi drabi rajtu ħaddej anke waqt il-programm, ħalli dak jista' jkun mezz kif aħna nibqgħu f'kuntatt fid-dinja tal-lum illi bit-teknoloġija ġina qrib xulxin, eżisti jiena ma ridx li aħna nkunu nies qegħdin fuq television u intom hemm. Xi darba nixtieq naraw wiċċkom face to face. Għax Alla li sar bniedem biex nistgħu naraw il-witsa biex tiegħu biex jista' jkellimna, jista' jmissna, jiltaqa' magħna fl-umanità, jien ma nixtieqx nintaqa' magħkom biss fuq livell diġitali hawnhekk fil-medja. Ma nixtieq ikun dal momenti li nintaqa' personalment magħkom. Għalhekk ħeġġiġkom segwu din il-paġna fil-Facebook, użaw dak il-mobile number sabiex nistgħu niġu f'kuntatt xulxin mhu speċjali għall-laqgħat u anke l-momenti oħra ta' bejnietna. Sara, grazzi tal-ilqajt l-istedina tagħna u kont magħna u tal-kelma li tajtna. Fader, minn qalbi nirringrazzjaw koll lilek u s-saċerdoti tagħna, ngħidilkom bħalma ngħidilkom dejjem intom għeżiż ħafna lina u aħna neħtieġukom. Hekk nixtieq nirringrazzjaw koll lilkom talli kontu magħna, hekk nagħmel appuntament magħkom għal bħallum ġimgħa fl-istess ħin. Slim.